ħabb il-mużika minn żożitu. Apparti li nisimgħu il-Rediffusion dak iż-żmien u mbagħad BFBS u hekk. Dejjem kellna xewqa li nsiru disc jockeys. U nġibet lejn il-mużika country. Kien dilettant ukoll tad-diski antiki, imma l-country music kienet il-baby. Għadda xi snin fir-Renju Unit u nġibet lejn Defni. Kienu koppja ħelwa, kienu kważi b'mod pożittiv jiena ngħira lihom, ġifieri nixtieq li kull koppja tkun bħalhom. F'Malta preżenta fuq ir-radju u t-television u nġibdu lejh ħafna nies. Kien kalamita għan-nies, ġifieri kien jiġbed ħafna. Inġibdu lejn iċ-ċajt tiegħu. E-I-E-I-O. Llum nassigurakom is-setide. U kien Gustavs kien ċajtil, ferriħi. Kienu pjaċin nisemma xan kibli jajtu dak il-ħin li jisek mill-ewwel, titbissem. Inġibdu lejn it-tarif li għati. Wieħed mill-kantanti kbar tal-mużika country għal dawn l-aħħar 14 sena, 15 sena nistgħu ngħidu Alan Jackson, It's All Right to Be a Redneck. Imma fuq kollox, inġibdu lejn l-għażliet tiegħu ta' mużika country. Għax ismu kienu għadu sinonimu mal-mużika country f'Malta. Bis-saħħa tiegħu kibret u saret iktar popolari l-mużika country bil-mod ta' kif kien jitkellem dwarha bil-passjoni li kellu. Vince Laus jgħid jinsab magħkom? Vince Laus. Ottubru 1999. Fuq Super One Television. L-ewwel programm ta' The Vince Laus Country Music Show. Insellem lit-telespettaturi ta' Super One Television u għall-ewwel darba se jkollkom il-Country Music Show. Programmi dedikat kollu kemm hu għall-mużika country. Love is a burning thing. Kien arkivju moħħu fuq il-mużika country. Però bit-tielet album tagħha Come On Over li bieħ il-fuq minn 13 miljun kopja. U kien jgħid li kien iħobb il-country minħabba il-kliem. Fej rock and roll jisom iktar hemm dak il-briju repetittiv u hekk il-country kien ikun hemm dik l-istorja. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Ħafna minnhom tal-antik il-country kienu sad stories ta' il-mara t-teqliba l-raġa dak it-tip. F'affarijiet oħra ma tantx nifhem. Twani għajdlek li fi sports ma nifhem xejn. Ma studax ma xejn, però il-mużika country għalija hija l-bibja. Sports le xej. Hopeless. Dak diski u diski biss. Dik it-tip ta' mużika hija tip ta' mużika li kulħadd jista' jisma'. Il-kliem jinaraf, mhux storbju, għalkemm fi snin 60, snin 50 ma kienx hemm mużika storbju żgħar ngħidu hekk. Fil-rock and roll. Qabel it-television, Vince kien ixandar il-mużika country fuq ir-radju. L-ewwel radju li fuq xandar Vince kien ir-radju Libjan. Radju li jġib l-isem ta' leħen il-ħbiberija u solidarjetà. U niftakar l-ewwel darba li kien ser jirrekordja, u r-recordings kienu jsiru biex jinbagħtu ħajsamu l-Maltin tal-Libja. Ġie għalli għad-dar, għalli jimxi miegħi, għalli għax l-ewwel darba għalli qed inħossni aċċitat. Reat Soppardi wkoll kien ixandar fuq l-istazzjon Libjan. Konna ntaw kmieni nhar ta' sitt filgħodu konna nagħmlu recording sessions kemm jien kemmu u konna nġebdu sa xi l-4 nofsa u nofsina minn xi 8 filgħodu x'konna rrekordjaw il-programm il-ġimgħa sħiħa. Iżda dak l-istazzjon ma kellux ħajja twila wisq. U mbagħad meta dan kien għala kien approach Reat Soppardi u kien daħlu dak iż-żmien fil-bidunet ta' Super One Radio. Meta kienu għadhom jixxandru bi prova, kienu 4-5 min nies u kellu programm tal-country hemmhekk. Kont min nisla avviċinajt mill-ewwel kont kellimt niftakar ma' ħuħ ma' Mario li kont kollega tiegħu fuq l-istazzjon Radio Malta fil-modi u għalliva naħseb ikun interessat għax minnek il-verità kont ħabib ta' Vince xorta ma rridx inkun daqstant punġenti fu ngħidu isma' tixtieq tibda l-programma hawnhekk ħadd il-parir ma tħollu għalli naħseb ikun interessat. U Vince kien interessat. Fil-programm ta' kull nata sibt xandar bejn l-10:05, l-10:10 wara l-aħbarijiet ta' flaxija. Nibqaw serin sassi għaw nofs tal-għada fil-għu. Kellu raxawer nar ta' ħamis, kellu ta' sibt,
dan ta' Super Country, kellu l-ħadd, il-ħadd ta' kulħadd, u ta' tlieta jkun mill-modi. Bla dubju, Mary De Bono minn Għawdex kienet l-akbar fan ta' Vince. Ma kontx inħobb il-country. Il-country bdejta, meta beda Vince, nerta ħamis kienet. Bdejt nisama u ħadd pjaċir kont id-dar, u għat il-mamma mija xfaqqa fiħdan biex jagħmel il-country, u bdiet toġobni d-diska. Il-ġorġ għetlu niftakar kien hemm ir-raġel ħdejja ta' għetlu qed toġbok, għalliva qed toġobni wkoll lili, u bdejna nisimgħu il-programmi tiegħu. Beda jsir iktar u iktar popolari. Anka l-mod ta' kif kien jippreżenta. Kellu date of birth ma tiegħi. X'in kan jitkellmu hekk familjari. Kellu it-tifel tiegħu mal-bedi tat-tifla tiegħi. Ma kienx jisruħu bħala DJ tar-radio, dan kien jgħid preżentatur, jagħti t-tarif, jagħti l-informazzjoni. Ir-radio mhux bħalma huwa issa li inti bil-kompjuter ta' diska u toħroġ daka kien ikollu CDs kollha. Allura qabel ma ħarġ kellu dil-bagalja li żammejniha aħna u dejjem jitfa' CDs bin-number u l-lista kien jipprepara ħafna l-programm. Can you hear those pioneers li wkoll kienet suċċess għal Rex Allen Jr. Barra mnek kellu kuntattu wkoll ma' Nashville fejn kien anke mhux darba u tnejn wassal l-awards u għamilna b'mod ħaj l-awards li jiġu preżentati minn Nashville. Għax Vince ma kienx biss idoq id-diski, imma kien iwassal ukoll l-aħħar aħbarijiet, tarif u informazzjoni mid-dinja tal-country. Inqisu bħala enċiklopedija. Bniedem li bravu ħafna fid-dati, kellu memorja impeccabli, jiftakar ħafna. Jekk tajlu meta twildet Dolly Parton, kien ikun pront jgħidlek fis-17 ta' Jannar. Kull Johnny Cash jgħidulek fis-26 ta' Frar. Possibbli, anke d-dati li kien jagħti Vince għadha tiftakar Mary. Tallimt minn għandu. Kont ħafna nsegwu. Mary Chapin Carpenter, The Dixie Chicks u anka Lien Womack fost oħrajn u l-aħbarijiet kollha bimetlunna. Impressjonanti dak iż-żmien l-informazzjoni kif kien iġiba. Illum il-ġurnata inti tara l-internet. Tfittex fuq l-internet issib li trid issibha kollha l-informazzjoni. Dak iż-żmien hu kien jirċievi ħafna magazines minn barra, jiġifieri kull ġimgħa dejjem magazines ġejjin. Kien jixtri ħafna kodba u kien jipprova jisma' radios minn hawn u minn hemm biex dejjem iddaħħal l-informazzjoni. Kien iżomm kollox magħhu u kull okkażjoni li kellna l-informazzjoni li kien jagħti kienet inkredibbli, fuq il-kantanti kollha semmilu li trid kantanti u kien jgħidlek l-istorja tagħhom ta' ġifieri. Ma kontx issaqsih diska u tajlu Vince di meta ħarġet, għax kien jgħidlek mhux meta ħarġet fejn ġiet irrekordjata, kemm il-kantant irrekordja, fejn irrekordja, encyclopedia kien tal-mużika country Vince. Min barra fix-xandir, Vince kien iwassal tarif dwar il-country fuq il-gazzetti wkoll. Vince beda jikteb mbagħad bil-paġna regolari fl-orizzont u anki fl-antenna kien jikteb fuq il-mużika country. Mill-kantanti. Kien ġib anki wkoll korrespondenza mlant daw l-artisti u kien ikun kuntentissimo meta pereżempju rċievi xi CD firmata minn xi kantawtur tal-country jew kellha xi kantant jew xi esponent tal-country. Kien l-unika awtorità fil-mużika country hawn Malta. L-unika awtorità kien. Tant Vince kien awtorità f'dan il-qasam li l-ħidma tiegħu ġabitlu għarfien mill-aqwa esponenti tal-country fid-dinja. L-artisti tal-country kollha kienu jibatulu l-affarijiet u kienu jirringrazzjaw ħafna għal dak li qed jagħmel hawn Malta. Ħafna music videos li kien iġib Vince Law saw Malta tal-country music ħadd ma kellu tista' tgħid. Ġifieri huma kienu jafu bir-radio show tiegħu, kienu jafu minnu, kienu jafu illi huwa l-persuna illi jagħmel il-country music popolari hawn Malta. Per eżempju, Billy Joe Spears ma tiflaħx. Kien jibat kartolini, korrespondenza kbira kellu magħhom. U fil-fatt, għaraw da xejn dan il-kantant Daniel O'Donnell li batenna din ħan il-bisa isni ħan qara. Kellu eluf ta' albums u CDs. Imma id-dar nasab kienet mhux naħseb, kienet iktar mimlija b'CDs u collections u kodba u DVDs tal-country milli kien hemm mara. Kullum kien invażjoni. Bajna l-influ 6,000. 6,000, perfettly. U hemm xi 3,000 CDs. Kienu jkunu barrom b'missier nkun rrid nisma' xi ħaġa jien. Kont immur
u dan kien hemm eluf ta' long plays, kollha ħdej xulxin, kollha. U mmur naqbad wieħed jiena mmur nipprova ndoq. U kien jinduna li missejtlu il-diski jew is-CDs. Dwayne, missejti li di, issa ma nafx kif kien jarhom daw, immaġna xkaffa fuq oħra, daw jinduna li jiena qbadlu dik il-long play partikolari jew dik is-CD partikolari. Vince kien jiddejjaq milli mislu d-diski. Iżda mhux bekk biss kien jiddejjaq. Jekk kantant ta' country ħataqleb pop, kien jagħtiha daqsxejn il-ġemp. ħafna kantanti li marru jirrekordjaw f'Las Vegas, li m'għandax taqsam xejn ma' mużika country, u id-dispeċiju wara żmien. ċana jitwe meta qalbet pop kien qarrażaq xejn wiċċu, però kienet toġbu ħafna. Dan l-album dejjem ngħid, smajtuni ngħid u nibqa' ngħid li hija marret il-barra mill-mużika country. Għal Vince qabel il-mużika country ma tiġi l-ebda mużika oħra. Darba, il-kantant Thomas Hadley għamillu ċajta waqt lejla ta' mużika country. U niftakar l-ewwel darba li mort, ħanibda kelli diska country preparata, però meta qedtilhom se nkanta, qedtilhom issa għandi diska rock, ħaniddedika lil Vince. Beda jaqbeż. Il-Country Nights li kien jorganizza Vince kienu appuntamenti ieħor regolari għad-dilettanti tal-country f'Malta. Country Nights postijiet differenti. Għad għandi memorji tiegħi f'Pushchair qegħdin ir-Roadhouse f'wieħed minn Country Nights tal-bidunet net u kelli xi long plays fuqi, għadni niftakara. Fil-bidu konna nkunu ftit, speċi anke bħala nies li kienu jiġu, beda b'100 u xi ħaġa. L-ewwel beda organizzaħ darba, mbagħad kien baqa' jorganizzaħ kull xahar u konna sirna ħbieb. Wasalna fi-stat niftakar illi kien jinkwieta ħafna Vince għax kien ikun fully booked u kien jirrifjuta ħafna bookings oħrajn. Biex nżommu l-membri flimkien u l-ħbib tagħhom jiġu jisfnu jismaw il-kantanti Maltin hemmhekk. Kantanti lokali tal-country kien jipprova idaħħal kemm jiflaħ biex juri wkoll li għaw kantanti Maltin kapaċi kantaw country. Niftakar l-ikbar country night li kellu kien ta' 950 ruħ. Kont kantajt fuq żiemel jiena. Din hija waħda mill-kantanti bravi li għandna tal-country. Waqt il-Country Nights, Vince kien jagħmel anka preżentazzjonijiet. Kien jippreżenta tifkiriet li għadhom miżmuma bożza sal-lum. U għal-Country Nights ma jistax jonqos li Vince jilbes libsa l-okkażjoni. Omos li kellu u defnita. Kolla minn daw ma nħobb xejn. Kolla minn daw ta' xniexel u hekk. Fellis u cowboy u hekk. L-affarijiet daqsiex għajdu. Mela jiena ngħinu għax nħobb. Jippreżentani fuq bħala żatat. U kien jgħid li żatat. Kont ngħidu mhux inti tqabbadni. Fil-Country Nights, Vince kien jinvolvi l-iqraba. Iżda l-akbar għajnuna kienet tagħtiha martu stess, Daphne, Ingliża li ġiet tgħix f'Malta. Mingħajr ommi ma kienx jirnexxielu daqskemm irnexxielu għax ommi kien iserraħ ħafna fuqha li torganizzalu l-affarijiet għax hu ħalli imur jippreżenta u jitkellem u jkun jaf kollox, imma hi kienet torganizza il-membri fejn joqogħdu bil-qiegħda, l-organization kollox f'idejha. Kif jispiċċa kollox u jikol kulħadd u hekk kien ġi fuq jgħid li Kevin kien jgħid li għamel ġilat għal Daphne. U dal-ġilat ikun ridu, kien jgħid li ġi scoops bi fruit salad u biċċi rasa fuq. Għax Daphne jekk tħobbu, kien jgħid li. Għakun nagħmlu dal-ġilat jiena biċċi rasa fuq u ntijulu mhux imur intijula jiena, intijula hu. Intijulu jmur dik id-daħqa fuq wiċċu jti għal-ġilat biċċi rasa fuq għax Daphne jekk tħobbu. Dik kull darba li kien ikun hemmhekk. Dak it-tib ta' bniedem kien Vince. Niftakar ma' Vincent għajt kelli musical, kontet nusan fi musical, kont diġà bdejt nawraċ ma' Dwayne, u għalli isma' għalli l-mama u l-baba tiegħi għandhom country night, għalli tit immorru saħdejhom. Għat, opportunità tajba li intaqa' magħhom meta mhux taf kif ikun hemm ħafna nies, mhux se tistħib bħalma meta tmur id-dar. Allora morna, u ċerta country night kien kważi spiċċa u Vince kif rani għalli Angie u xatlu iva jiena għalli ejjejni.
kaxxi u spiċċajt nejn u allura kienet vera xi ħaġa hekk sabiħa tipo isu qatt ma kellna dak il-please to meet you hekk mill-ewwel daħħalni fil-familja u dik kienet xi ħaġa sabiħ mill-ewwel ħassejtni komda. Intqajtni għal darba għax wafqit li karozza dik il-veru. Ġifieri stħajtna għax intqajt miegħu hekk ma kontx naf ġifieri minnu hekk. Meta r-raġel tat-tifla rrid jiżżewweġ lit-tifla. Ġie insomma għalli nixtieq niżżewweġ it-tifla. Għatlu ara l-mara. Għallin il-tifla tiżżewweġ mhux il-mara. Ir-raġel kien jingwaljaħna ħafna miegħu. Għax ċajtiru kien bniedem li jiġbdek, ġie il-karattu tiegħu kien jiġbdek ħafna tad-dedi. Mill-ewwel ġurnata li ntqajt ma' Vince tmani qisni t-tifla tiegħu f'kollox. Imma Vince kif kien fid-dar? Meta konna nimirdu jiena u il-ma mitnej f'daqqa, jew bajda mollija kien ikollna, jew toast, jew broda ta' tiġiġ, semmek kien jasal. U l-ħin kollu diħru ħireġ ħdejna jiġifieri x'ħan nitfa', kif ħan nagħmel, x'jonqos. Jien illum il-ġurnata li jiena mistieru nħares lura ngħid nammiraħ kemm kien isib ħin għal kollox. Ġifieri għal kull ħaġa li kien iħobb kien isib il-ħin għaliha. Rari kien jgħajjat, jiġifieri biex taqbiżlu jrid ikun veru jew għamilna xi ħaġa gravi, jew saħħa kemm kienet teqridlu il-mami biex jiddixxiplinaw. Dan it-tix ta' Sherry, bint Vince u Daphne. U dan it-tix ta' ibnu Dwayne, ma' Angie. Imma Vince u Dwayne ġili ma qablux ukoll, bla dubju, fuq il-mużika. Meta bdejt insir teenager, jiena bdejt nidħol iktar tisma' rock u hekk, xar twil. U kien jgħid għax di storbju, u daw jew xi kultant ikun hemm xi waħda, dik ikkupjata minn din id-diska jmur isib, jgħidlek qed tara kkupjata minn hawn. Għaskont Vince, ħafna diski li nisimgħu jkunu twildu country. Iżda lanqas Vince stess ma twieled fil-country. Lanqas hu ma twieled x'imkien fil-kampanja. Allura fejn twieled eżatt Vince Laws? Missieri twieled San Ġiljan. Lex jiena minn San Ġiljan, u hemmhekk nitkellmu half English, half Maltese, you know. Vince twieled fl-ewwel tas-sena tal-1945. Aħna konna 6 aħwa, 2 nisa u 4 ġil, u Vince kien il-5 wieħed ta' qabli għax jiena żgħir. Dawn huma s-6 aħwa tal-familja Laws. U hawn naraw li s-6 aħwa mal-ġenituri tagħhom, Paul u Ines Laws. Kien jieħu gost Vince meta konna nagħmlu nibnu flimkien jiena u scooter. Konna nagħmlu scooter tal-injan bil-borrace, jew kellha karettun li tiġribeħ mal-art. Dak iż-żmien kellna n-nanna toqgħod magħna aħna, il-mami tal-mami ġifieri, ommi. U kienet pensjonanta insomma, u Vince kien joqgħod idur fil-kamra miss xaru qisu, kienet tgħidu mela m'intix ħireġ, u kien jgħidilha għax m'għandix flus. Ma konniex nekollha tfalu. U kienet ittieħ 18 bija dak iż-żmien. 2 and 6, u biex joħroġ insomma. U kien joħroġ ftit ma' sħabu jmur ta' sliema, forsi il-jukebox, forsi jieħdu xi friskun minerali. Kien jiġi daħija kbir mill-Ingilterra. U dak peress li kien jaħdem hemm kien jaffordja jġib tape recorder dak iż-żmien ir-reel to reel. U kien jaħbih taħt sodda biex aħna ma missowhomlux dawn insomma, però kif appena joħroġ hija kbir, jiena u Vince konna noħorġu ta' tape recorder u ndoqqu diski. Meta kibru, kemm Mario kif ukoll Vince saru DJs fuq ir-radju. Hawn narawhom ma' Ricky Valance li kanta Tell Laura I Love Her. Tell Laura I love her. Tell Laura I need her. F'żożitu Vince għamel żmien ukoll pustier, qassam litri. Kemm litri kif ukoll id-daq tad-diski fuq ir-radju, it-tnejn kellhom x'jaqsmu mal-istorja ta' mħabba ta' Vince u Daphne. L-istorja ta' kif iltaqgħu. Iżda din l-istorja insiru nafuha dalwaqt. Dalwaqt insiru nafu wkoll dwar Dolly Parton. Il-kantanta li Vince kien jinkludi f'ħafna mill-programmi u fiċ-ċaj tiegħu wkoll. Rrid insemmi għal Dolly Parton, bas bil-fort. Inħobb il-Dolly Parton għal żewġ raġunijiet kbar. Xiex, kont sensaqsih. Le, inħobb il-Dolly Parton għal żewġ raġunijiet kbar. Kien hemm Dolly Parton, qed ma semmix il-Dolly Parton twaniki. Iżda qabel nifqu, Vince u Daphne għandhom żewġ ulied.
Għal min taħsbu li huma msemmija Sherry Lee u Dwayne. Dwayne għal Dwayne Eddy, kitarrista Dwayne Eddy. Semmewni għal Brenda Lee u Sherry wara d-diska tal-Four Seasons. Ġifieri l-idea tad-Daddy kien hemm. Il-biografija ta' Vince Laus tkompli dal-waqt. Ħarsu ftit lejn dan il-vapur. U lejn dan il-DJ Ingliż. Dan il-DJ jismu Robbie Dale. DJ li fis-snin 60 kien ixandar program tad-diski fuq l-istazzjon Radio Caroline. Radio Caroline kien ixandar fir-Renju Unit bla liċenzja minn fuq vapur. Dak li jissejjaħ stazzjon ta' radio pirata. F'dawk is-snin, iż-żagħżugħ Vince Laus jemigra lejn ir-Renju Unit u jsir ħabib ta' dan id-DJ, Robbie Dale. Bħala ċajta kien qallu li jrid girlfriend dan. U dan għal oner. U insertat, il-mami kienet tisma' r-radio dakinhar, laqata ħafna kif kienu qegħdin jiddiskrivuh u pa speċi batitlu itraj. Kien irċiva ħafna itri. U dan ma stenix la jirċivi dawn l-itri. U dan meta fetaħ l-itri beda jarom waħda u dan. Mbagħad kien hemm waħda minnhom handwriting, kollox imġebbet la u le da l-itri. U ġbitu dik li ktar interessatu. Din l-ittra li bija Vince wieġeb lil Daphne. Iddeċidu li jiltaqgħu u ltaqgħu xi 3 ġimgħat xahar wara forsi. Vince u Daphne ftehmu li jiltaqgħu Londra, f'post partikolari. Kienu ntaqgħu taħt arloġġ. Din ittra oħra ta' Daphne lil Vince. Fiha Daphne tfakkar lil Vince biex jistennija taħt l-alloġġ. U dan l-ewwel ritratt ta' Vince ma' Daphne f'Londra. L-erusija ta' Vince u Daphne m'għaddumx wisq. Mbagħad iżżewġu fil-21 September ta' 68. Kważi sena wara li jibdew jiltaqgħu bħala pen friends. Għat-tix tagħhom f'Londra, Daphne tibgħat invit anke lil Vince stess. U għal-ħanimu, Vince u Daphne ma jkollhomx diffikultà fejn se jmorru. Jiġu għal xi ġranet f'Malta. U anke f'Malta jagħmlu reception tat-tieġ. Daphne wkoll segwaċi tal-mużika. Anke qabel saret taf lil Vince. Tant kienet iffissata din, kienet tmur il-concerts u baqgħet jiġifieri sa dan l-aħħar, jiġifieri kull konsert tmur din minn hemm minn tirnexxilha tidħol backstage u ġib il-firem. U għandha dan l-autograph book, kollu firem ta' Rolling Stones, Beatles, Roy Orbison. Il-kopja law stejx fir-Renju Unit. Vince jidra jgħix hemmhekk. L-aktar meta 4 snin wara li żewġu titwielet Sherry Lee. Għalkemm kienet għadha żgħira, Sherry għadha tiftakar iż-żmien meta kienu jgħixu fir-Renju Unit. Għax kellhom qisu ġnien żgħir, kien ikabbar il-fur, infatti għamilt ħabta ma kontx niklu l-fur. Għax il-mami kienet tgħidli meta kont żgħira kien idardrek. 1975, is-sena tal-kanzunetta Rhinestone Cowboy ta' Glenn Campbell. U s-sena meta l-kantanti George Jones u Tammy Wynette jiddivorzjaw. F'dik is-sena jseħħu 3 avvenimenti importanti fil-familja Laus. F'dik is-sena, il-familja ma tibqax toqgħod fir-Renju Unit. Għal-ommi xejn ma kienet diffiċli. Ommi tħobb ix-xemx, tħobb il-kumpanija tal-ħbieb u familja close. L-Ingilterra ibatu minna di meta jiżżewġu tfal imorru l-bot, ma jibqgħux jaraw daqshekk il-xulxin, it-temp gloomy dallu ikraħ u mitħobb ix-xemx u l-baħar. Ġvina kelli kont ħanara kważi 3 snin, kienet pregnant Dwayne. F'dik is-sena wkoll, wara ftit xhur li jkunu f'Malta, jitwieled Dwayne. Ġvina aħna konna ngħidu jiena kont made in England, produced in Malta jiena, għax wara ftit li ġewwaw, wara ftit xhur itwieled jien.
F'dik l-istess sena, Vince jibda jipromovi il-country f'Malta. Meta ġi Malta ma kienx hawn daqshekk interess fil-country music u rrid jagħmel xi ħaġa fuqha. U jiena u l-mara ħsibna li nikkuntattjaw xi kantanti u aġenti u managers biex jituna permess niftħu din is-society. Ktibna l-Amerika, ktibna l-kantanti Charlie Pride u Bill Anderson u Buck Owens, dawn il-gbarat u l-Statler Brothers u Billy Joe Spears biex jgħinuna bl-aħbarijiet tagħhom u anka bid-diski jekk iridu. Kitbunna, aċċettaw li jkunu kantanti onorari tas-soċjetà, aċċettaw li jkunu anka patruni għandna l-Bill Anderson u Charlie Pride bħala patruni. Konna morru l-Istitut ta' San Giuseppe, il-Santa Venera. Kienu tawna kamra, il-ranġa kollox Vince ġifieri ta'. U bdejna nintaqgħu hemmhekk. U dan il-grupp dejjem jikber, bil-membri dejjem jikber. Kien jagħmel newsletter żgħir bit-typewriter wieħed. Dak iż-żmien laqas photocopy, kollox it-type. Għadni niftakar b'żewġ tiswaba, tik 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 tik. Din l-ewwel newsletter li bad Vince Laws lill-membri fl-1975. U din l-aħħar newsletter li ħarġet 29 sena wara. Id-dinja tal-country irrikonoxxiet il-ħidma ta' Vince f'pajjiżna. U kien l-unika Malti illi kien jivvota fil-Country Music Awards tad-dinja li kienu jsir l-Amerika. U kien proud u bija l-ħaġa, għalkemm ma kienx jiftaħar bija, ġifieri ma kienx ħajsibek taqbad kelmu jgħidlek isma' jenek. And this bed of roses that I lay on, where I was taught to be a man. Kellu gruppi kbar tal-country bħal Statler Brothers, per eżempju, li huma leġenda, illi kienu jibatulu littri u kull birthday u kull Christmas, kellu kontat kbir. Imma meta jiġi biex jivvota, jekk hemm band oħra illi għandhom disk aħjar, ma jivvotax li Statler Brothers, eh? Smoking cigarettes and watching Captain Kangaroo. Now don't tell me I've nothing to do. Għax il-grupp li Statler Brothers kien il-grupp favorit ta' Vince. L-Statler Brothers, il-grupp favorit tiegħi. She found me outside one Sunday morning. Għonek għandi ittra li irċevejt din il-ġimgħa stess mill-Statler Brothers u għonek jirringrazzjawna wkoll tal-album, jiena ringrazzjajthom tal-album li batunna. Kien gburi ħafna li il-band favorita tiegħu qed jieħdu interess fl-association tiegħu. It's good to see you, I must go, I know I look bright. Anyway, my eyes are not accustomed to this light. Sbiħu ġek mal-Statler Brothers dik l-armonija tagħhom kemm sabiħa mhux nafx huma l-favoriti tiegħi. Forsi ndejqhom nissemmija bl-Statler Brothers, imma dak huwa wieħed mill-aktar gruppi konsistenti fil-kamp tal-country. L-iktar slogan li kien għal-qalbu Vince kien Keep It Country. Kif dejjem ngħidilkom veru, Keep It Country. Kien jagħlaq kull programm, jekkux tar-radio, jekkux tat-television, jew country night, l-aħħar kliem li kien jgħid dejjem kienu Keep It Country. Keep It Country. Kien jaħlef biha dik, Keep It Country biex kollox jibqa' country. Keep It Country, traditional country u pure country. Ġili konna nitilqu, joħroġ fil-gallerija Keep It Country. U kif dejjem ngħidilkom Keep It Country. U jekk kien jara l-Keep It Country mqalix tajjeb, din arġu nagħmlu għax din importanti jgħidlek. Dik tal-aħħar. U dejjem jispiċċa biha. Waħda mill-isbaħ ġranet fil-ħajja ta' Vince kienet meta kien sar nannu. Meta lil Vince għatlu li ħajsir nannu, s-sotibbaġna kien vera, għallu Dwayne propju, għan vera ħappjaċir. Kien ċajtir, kien orajt, kien juħodna, kważi kull darba li kont immurandu konna morra dawra bil-karozza u hekk. Konna noqogħdu nagħtu ta' farsi fuq is-sufan, konna nitqu ħafna. Naturalment, Mick laxqa ta' defni wkoll. Meta nimxu dejjem tkun trid iżżomqaw hekk toqgħod hekk biex timxi. U vera konna lili vera konnisti, vera kienet iddejjaqni ma is-sena tinħares vera kienet ħaġa ħelwa hekk. Kienet iddaħħaqni kif tkellimna bil-Malti u ġieli kienet tipprova tgħinni nistudja bil-affarijiet bil-Malti u l-ħin kollu nitħaq xi ma tkunx taf kif tgħidhom ħafna mill-kliem allura tibda tħawwar. Vince Laws magħruf ma' ħafna ċajt tiegħu. Ix-xogħol fejn kien jaħdem dal-aru daw kienu
kienu jmorru skappatura ta' parsi sejrin. Il-toilet ta' il-grupp kollu li jaħdem miegħu jiġru warajh. Jittafu hemm u jibda jgħid iċ-ċajt fuqu. Konnu pieċer mmur għandhom jiena dejjem jgħid ix-ċajta u hekk. Jew jipprova ċajt fuq jar kif ir-riżultat tagħha u hekk. Ommi kienet tgħid filli jkunu fis-soddom qed taqra magazine, mistier jaqra wieħed mill-kodba taċ-ċajt li kellu kollezzjoni kbira wkoll ta' kodba taċ-ċajt. U jaqra daw u s-sodda tibda tiċċaqlaq għax jkun qed jitħaq f'qalbu. Mbagħad jgħid iċ-ċajta lilha, mbagħad jgħidha lilna. Konna nidħlu u dik il-ġok ta' filgħodu kont nistennija jien. Ġifieri jien li jgħidu li nitħaq ħafna. Imma ġifieri meta kienu kun hemm noqgħod hekk ras imbras miegħu biex li jgħid nifhmu sew ħankun nista' nfaqqad daħ. Kien hemm żewġ missierijiet, bdew jiffanfraw fuq it-tfal tagħhom ta' xi u jiffanfraw bdew ta' kemm huma ignoranti t-tfal tagħhom. Hekk bdew jiffanfraw, ara fiex wasalna wkoll. Allu jien għandi t-tifel ignorant, allu mullem qallu tiegħi ignorant iktar minn tiegħek. Allu tlaqlem, allu ara ħa, ġew allu isma'. Allu ħadha l-1 hi, murux li Mercedes. Ejwa pa rajt allu qed tara ħa kemm ignorant tela. Allu tiegħi ignorant iktar minn tiegħek. Allu isma' Peter ħa. Allu mur ċekkja kux qiegħed id-dar jien. All right pa. Tara ħa. Mur ċekkja qiegħed id-dar qiegħed hawnhekk kemm ignorant. U ltaqgħu it-tfal. Allu fejn sejjer? Allu ħallini għandi missier ignorant jien. Għandi missierek ignorant. Tiegħi ignorant iktar minn tiegħek. Allu ara, allu tani 1 cent biex nixtieqlu Mercedes. Ma nafx illum il-ħadd u l-ħwienet magħluqin. Ħabes li għallu jiena, għalli biex mun niċċekkja kux qiegħed id-dar, ta' ma setax qabad it-telefonu ċempel li ċekkjaw. Waħda, ma jtikx ċans. U ġieli tkun diġà smajthom xi 50 darba, fimt l-istess ċajta jibqa' jirrepetija ma tkun jaf laħ nitħaq. Għallu le paċi, għallu paċi tal-użu tal-mara. L-użu tal-mara għallu. Kellu ċajt li kien ikun tajjeb li jkun xi ħadd jisimgħu, ma kien hemm ċajt li kien ikun daqsxejn. Meta jiġi għanna, anka meta kienet għadha ħajja ommi, kif jidħol kienet tgħidu għarek sa tajċi kelma pastaza tlaq il-barra x'kien jiċċajta da xej, insomma xej speċjali ta' imma għalija għal-ommi kienet speċi tiskandalizza xi ftit ruħha. Forsi bċertu ċajt aħna nsejħolhom dirty jokes, imma insomma. Mela, ftit ilu ħadna l-kafe, issa ħanieħu mandolino. Stenna da xej bil-mod ta' ġilx, jien intik, mux inti. La kien program tal-country, iżwiemer kienu jitħlu spiss. Għonek għandi debba bl-isem ta' Kina, ħanti xi ħaġa, il-Kina, ma tidix Kina. Jidher li dan il-pony żgħir għandu il-ġuħ, irid ikollu il-ġaketta. Ma tkellu dil-ħabta. U vera kien idaħħaqni. Jgħid ċajta. U eżatti kif jispiċċa, jagħmel dil-pożizzjoni, imma dejjem l-istess, u jfaqa jitħaqu. Għarran kitċajta ma d-daħħaqnix, kont nistenna dik il-reazzjoni li nafla nitħaq xorta. Ħafna mit-ċajta Vince tissemma Dolly Parton. Ossessjonat ta' kien bija. U naħseb laqas kienet, biex inkun onesta naħseb li ma kienitx toġbu daqshekk bħala kantanta taj. Anzi m'għandix il-pilastru li jieħu Dolly Parton li llum nassigurakom issa tidher dik pilastru għal tnejn. Naħseb iktar jew jista' jkun, ġifieri. Mek nġibu l-Dolly Parton x'jagħmel? Mnara ma tawix medalja għax ma nafx fejn kienu jpoġġu ilha. Jien il-Dolly Parton li dalija biss. Ġifieri ċajta tajba li kien jgħid fuq Dolly Parton għalfejn tibqa' dejjem b'qadda irqiq għax kien jgħid fid-del xejn ma jikber peress li jkun hemm ħafna del. Vince Laws jiċċajta dejjem. Iżda diskors fuq martu mewt idejqu. Kien f'xi Deċembru ta' 2002 kienet ibati biex jibla l-ikel. Ma kienx qed jiekol sewwa u aħna konna jedna forsi għandu xi ħaġa bħal laxtu fl-istonku. Vince ma jridx jara tobba. Angie ġib skuża li titmur għand it-tabib u titlob lil Vince iwassal lilha u lil Dwayne. U minna liħilli ovvjament Jamie għaj biex jimma nibżax, mentri jena kondi ġaftemt ma' tabib illi isma jena mandi xej, imma ħanġib skuża u ekku. Kif wasanna tlu ralili t-tabib u għatlu isma tlu Vince għatlu muxijat jiblasu għatlu ma tix tiċċekjaħu kif jgħataw tani ħarsa Vince kien. Xin iċċekjaħ it-tabib wara ftit sekondi ħares lejja u
il-ħarsa li tagħna lilu lil Dwayne konna nafu li hemm xi ħaġa serja. U kien jaf li għandu xi ħaġa, għal-bidu mednilux li kanser. Mbagħad kien għamel l-operazzjoni, imma kien tard wisq. Kelli l-missiera maritu ukoll dak iż-żmien. Speċi kienu għaddejjem mill-istess marda. U kien dejjem jgħidli kif inhu missierek, kif inhu missierek. U f'qalbi jiena kont ngħid mrajlek Vince, li speċi inti għandek l-istess, tifhem? Meta l-marda daħlet aktar fil-fond u allura qed beda jsir aktar diffiċli għalih. Sħabi kollha il-preżentaturi offrew li jassistuh joqogħdu miegħu fl-istudio biex hu jibqa' jwassal il-programmi u Vince baqa' jwassal programmi sal-aħħar. Dajjef kemm kien dajjef. He kept it country sal-aħħar. Konna nippruvaw niċċajtaw xorta ġifieri, xorta nippruvaw nżommu il-klima li konna nżommu s-soltu miegħu, però ovvjament il-bniedem huwa bniedem. Meta tara bniedem daqstant ħelu daqstant bravu fil-mod kif jaġixxi, awtomatikament tkun emottiv. Il-vuċi li n-nies kienu tandraw fuq ir-radju u t-television tmur lura. Program minnhom tal-aħħar tant li ċempiltlu jien qedlu Vince tieħux telefonati. Qedlu għax m'intix tista' maċċar ħafna mħabba. Biex kien ma tbagħdix ħafna qedlu. Lejn l-aħħar ovvjament beda jitlef is-saħħa ma kienx jiflaħ daqshekk. Fil-fatt anke l-aħħar country night li kien sar fis-sajf. Blanqas felaħ iżomm bil-wieqfa u jippreżenta bħas-soltu bħal ma kien jagħmel qabel. Kellu jżomm fuq siġġu. X'lanqas kien jara ħafna u lanqas jiġifieri. Fl-aħħar ġranet konna organizzajna country night open air f'lokan dewlenija ċirkewwa. Ftit jiem qabel miet ġifieri. U xorta ġie. U ċempili mill-country night u biex jgħidli li kollox jgħadsew. U ma stajx nafmu jitkellmu. Bej bl-istorbju jitkellem, bej bl-istorbju li kien hemm, bej bdejt niprova, bej jiena kont naqra ma niflax. U ma stajx nifmu eżatt x'qed jgħidli. Però li fimtu ċar ħafna kien li qalli in-nies vera tieħdu pjaċir. Dan kien l-aħħar kliem li qal Vince lill-Angie. U l-erba ta' flaxija ta' qabel ma miet, ġifieri kien qisu weak ħafna. Kien mar jintafa' fuq is-sodda, għatlu baj, għatlu nħobbok, issa rari kont ngħidilu, jiġifieri ma dakinhar ma nafx fetti li tħalt ħdejh bistu u għatlu nħobbok ħafna, għatlu tenkju ta' kollox. U dak kienet l-aħħar ġurnata li rajtu. Din l-aħħar kanzunetta li preżenta Vince fuq it-television. Għal-darbora, Keep It Country, il-komplement. Naf li kien is-26 ta' Awwissu u konna qed nippreparaw biex immorru narawh u ċemplet lil mara tiegħu illi ħallina. Miet id-dar fidejn ommi. Kienet qed timxi miegħu, kien qalla li għajja, kienu porġew fuq is-sodda u kien miet fida. Sejt ħafna. Xtaqt li kont miegħu qabel miet. Mistieri ma rax lil Mick jikber u jgħaddi minn dawn l-affarijiet tal-iskola, praċett. U min-naħa tiegħu Mick ma laħaqx. Apprezza lil nannuh bħalma nafu jien u bħalma kienu jafuh ħafna nies ukoll. F'ħajtu Vince kien jitkellem ma' Charles Aħar dwar dak li xtaq fil-funeral. Jien irrid il-funeral bil-dana bl-ħarma tal-country. U għakka minn julu. Qatt marit iswed
Minn dejjem qabel ma marat konna ngħiduha bħala ċajta. Jekk immut ma rridx ħafna nies jilbsu bl-iswed, ma rridx dak id-dwejja li jkun hemm waqt il-funerali. Allura mal-ewwel organizzajna illi ma morrux bl-iswed. Mhijiex traditional imma aħna mxejna fuq dak li kien jgħidu u fuq dak li kienet jixtiequ. Kien hemm il-kantanti iva, kien hemm Marlene, kien hemm Renato u kantaw jisu id-diski country adattati għal-funeral. Il-Knisja kienet iġġamjata, jiġifieri qatt ma bsart li ħajkun hemm daqshekk nies, ġew ħafna u ħafna nies. Niftakar Mick kien tani note li ma qrajtiex jiena u poġġejtlu fil-but u ndifhem biha. Mick biss jaf xija. Anke s-santi tal-mewt kienu oriġinali. Minflok santi, tqasmu CDs bid-diski favoriti ta' Vince. Daphne tibqa' tħossa qrib Vince xorta waħda. Żammet il-mobile tiegħu u xkultant kienet tibatlu l-messaġġi. F'kif inti jew għandi hekk jew. Jiġifieri kważi f'moħħa naħseb illi kien għadu hemm. Ma rridx tinfilet minn miegħu. Jiena u l-mami dejjem close ġifieri. Iktar konna nkunu flimkien imbagħad. Wara xi snin, Daphne kollha tgħaddi mill-istess esperjenza ta' Vince. Iżda dwar dan nitkellmu dalwaqt. Sa dan it-tant, qabel nifqu nistaqsu x'kien iħobb jixrob Vince. Jizgur la nixrob ftit u qasaf tas ma nixrob xejn, ħlief ilma. Imma fl-aħħar ġili kont naraħ bil-birra, kont ngħidlu x'qed tagħmel bil-birra. Mu kien jaħseb li l-birra ħatħaxnu. Fimt biex jerġa' jintela'. Il-biografija ta' Vince Laus tkompli dalwaqt. Żgur li din id-diska smajtuha kemm il-darba. Din Whitney Houston tkanta I Will Always Love You mill-film The Bodyguard. Iżda mhux kulħadd jaf li oriġinarjament din kienet diska country. Dika kienet ħarġet kważi 20 sena qabel u kompanita wkoll Dolly Parton. Bħal din diska hemm ħafna oħrajn li twildu f'Nashville. Nashville hija l-belt Amerikana meqjusa bħala l-Mekka tal-country. U xewqat jew ukoll kienet li jmur Nashville u dik qatt qatt f'ħajtu ma wettaqa dik. Peress li Daphne hija Ingliża, Daphne dejjem qalet illi jekk tmut xtaqet li tkun cremated. Biex tagħmel di tit ftit flus iktar minn funeral normali li jsir Malta. U ġemma l-flus u ma nefaqhomx biex jekk jiġri xi ħaġa l-Daphne jieħdu għall-Ingilterra u tiġi cremated. U qatt ma nefaqhom biex imur Nashville. Intant, qabel miet, Vince wiegħed lin-nies li l-programm se jkompli. U hekk ġara. Kienet ix-xewqa ta' missieri li l-programm ikompli, fil-fatt l-isem Just Country kien ħareġ bih huwa stess. Wara li miet jiena kont bdejt nippreżenta programm illi bdejt nagħmlu dana sempliċi raġuni illi 5 ijiem qabel ma miet fl-aħħar country night tiegħu u kien wieħed lin-nies illi ħajkompli għaddej bil-programm tat-television minn Ottubru u kien qal li il-programm ħajkun jismu Just Country. Jiena kont nagħmel il-jieli infittex l-informazzjoni imnalla kien l-internet u xi kodba li kellu biex infittex nista' ngħid fuq dak il-kantant u l-video, eċetera, eċetera. U bqajna għaddejjin bil-country nights ukoll. Però nies baqgħu jiġu u baqgħu jiġu b'rispett lejn il-familja, speċjalment b'rispett lejh, u fil-fatt dejjem konna nħallu siġġu vojt għalih fuq il-mejda kien ikun hemm siġġu bil-beritta tiegħu, siġġu tiegħu. Ħadd
ma jieħu post Vince. Din silta minn diska li Thomas Hedley iddedika lil Vince Laws. There's an empty space inside me since you've been gone away. Għamilt arranġament country ta' dina song ġewwa Nashville rekordjak ta' Malta bħala vuċi u ħriġta fil-mili tal-2004 dik is-sena stess meta Vince ġinies. U din poeżija li Daphne kitbet lil Vince wara mewt. There's an empty space inside of me since you've been gone away. 6 snin wara. Fl-2010 id-destin jerġa' jlaqqa lil Vince ma' Daphne. Filli edin Londra nimxu, molaw, nduru. U filli ġejna lura Malta u l-istess kella oġieħ. U marret nit-tabib u għalla li għanda l-ġebla. Okej, titranġa dik mxejn gravi. Sakemm l-oġieħ beda jisir wisq biex tistaporti, bdiet taqta' nifisha. U kien għandaħlu għal-isptar. U l-isptar għallunna li l-istess għanda l-imbirka cancer. Ġrat malajr ħafna. Fis-sajf konna marru l-isptar u hekk. U kienet mietet fil-lejl ta' qabel l-ewwel ġurnata tal-iskola. U jien meta skoprejt kont għadna ħammur għall-iskola u kont tista' timmaġina kif kont u nibki u hekk. Kella cancer ukoll sfortunatament. U tlifni għabbiż minn 3 xhur. Ix-xewqa ta' Daphne kienet li wara mewta tkun ikkremata. Jiġifieri ġisimha jkun maħruq u l-irmiet jingħata lill-qraba. Il-ġisem ta' Daphne jgħaddi minn dan il-proċess fir-Renju Unit. Kienu għamlu la cremation biex jagħmlu l-ashes u issa kull fejn sifru hekk nwadbu ftit ashes. L-aktar diska li tfakkar lil Dwayne fil-ġenituri tiegħu hija Always on My Mind. You were always on my mind. Jiena dejjem f'moħħi għandi lil ommi u lil missieri. Dejjem. Issa bih il-messaġġ li ieħor tad-diska li toġob li personali hija li hija popolari ta' Elvis, il-verżjoni ta' Elvis li kien il-kantant favorit tal-mami u ta' Willie Nelson, kantant veteran tal-country kienu ħobbu ħafna id-daddy. Meta dan l-aħħar issa tlift lil-mami wkoll id-dedikajt tattoo lilhom Always on My Mind bil-tattoo ta' Elvis u ta' Willie Nelson, bil-Carnation, il-figura favorita ta' missieri u Rose, kollox bil-ħsifek. Issa jalla il-fairy tale ta' kif iltaqgħu fil-bidu jalla qiegħda tkompli x'imkien. Inħobb nimmaġina li qegħdin flimkien jiġifieri, żgur qegħdin kontenti għax mingħajru ma kien jiġri. Il-bniedem imut, imma t-tifkiriet jibqu. U tibqa' wkoll il-mużika. Mużika country, dejjem country. Mużika li tfakkarna f'Vince Laws. Il-ħaġa li qed jiddispjaċina ħafna u ħafna llum, sirt inħobb il-country wara li mitu. Jiġifieri mort totalment l-oppost fejn stajt nisma' diska jew niddownloadja diska jew hekk, kont nagħmilhom kollha. Sirt intiża ħafna mbagħad fuqhom. Ġifieri anke l-mammi kienet tgħidli kieku jara kid-dadi bħalissa qas jemmen. Meta semmi l-country u Malta bil-fors Vince Laws iġib f'moħħok. Raġel ta' veru. Raġel sinċir. Raġel li tafeq jgħat miegħu. Wara naħseb il-king għalija ġifieri. Mhux kemm wara. Ngħid li kien qalb tad-deb. Bniedem tal-familja u bniedem li diffiċli biex tinsih. Bniedem tu pieċir il-kumpanija tiegħu.
Vince għalija mħabba. Illa li xemħabbar kull ħaġa li għamil. L-ewwel mħabba tiegħi kien dak. Persuna u rajt u ċajtir u taddaħ u l-ħin kollu fuq bid-bessima u hekk. Hija illi ma nistax nisiħat u ħabib kbir ta' ħafna mis-semmija u tal-espettaturi li ferraħum ħafna permezz tal-programmi li kien jagħmel tal-mużika country. Kien dak kollu li jista' jkun missier għall-bint. Bis-saħħa tiegħu naħseb li jiena qed inrabbi lit-tifel tiegħi b'mod tajjeb, nitratta l-mara tiegħi b'mod tajjeb għax nipprova nimxi fil-passi tiegħu. Kif dejjem ngħidilkom, keep it country. Ciao ciao.